Aħna nafu illi l-familji Maltin qed ikollhom jażlu dak illi jixtru, qed iġorru piż kbir. U huwa għalhekk illi l-Partit Nazzjonalista se jkun qed jiddedika ġurnata mit-tnejn illi għandu fis-sena sabiex iressaq mozzjoni għal ġid tal-familji Maltin u Għawċin. Dan kien spjegat f'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mix-Shadow Ministers Darin Karabot u Ivan Castillo quddiem Kastilja l-4 filgħodu. Ivan Castillo spjega illi l-Partit Nazzjonalista jara filli l-familji Maltin u Għawċin qed ikollhom jażlu x'jixtru sabiex ilaħqu sal-aħħar tax-xahar, anke fejn jidħlu affarijiet essenzjali sabiex jgħixu. Fejn spjega wkoll illi anke n-negozji qed iħossu din il-pjaga u qed ikunu sfurzati sabiex jollu l-prezzijiet għall-konsumaturi tagħhom. Huwa proprju fid-dawl ta' dan illi l-Partit Nazzjonalista se jkun qed iressaq mozzjoni fil-Parlament illi se tkun ibbażata fuq 3 binari. U l-mozzjoni tagħna hija bbażata fuq 3 binari. L-ewwel binarju huwa illi narfu illi għandna problema, nammettu illi teżisti problema, x'hekk ma tammettix li teżisti problema, żgur ma tistax issolvija. It-tieni huwa x'ġab din il-problema, x'inhi il-problema minn fejn ġiet kreata. U tielet waħda hija s-soluzzjonijiet. Min-naħa tiegħu Darin Karabot kompla jispjega kif qed toħroġ id-differenza bejn iż-żewġ partiti, Partit Laburista fil-Gvern illi qed iressaq liġi li ssalva lilu u lil ta' madwaru, u Partit Nazzjonalista illi saħansitra anke mill-Oppożizzjoni qed iressaq mozzjoni sabiex tgħin lill-familji u l-ħaddiema. U spjega wkoll illi l-Partit Nazzjonalista mhux se jkun qed jistenna biex jipprovdi s-soluzzjonijiet. Wedin nażlu iva għaliex hija waħda mill-ikbar weġat li għandu il-poplu Malti hemm barra l-għoli tal-ħajja. U f'dan il-moment nemnu illi l-oppożizzjoni qiegħda tgħid isma' vera xogħolna fil-Parlament huwa li nkunu oppożizzjoni, però ħankunu pass ieħor. Sentejn qabel ikun hemm Gvern Nazzjonalista ser inkunu diġà qegħdin nagħtu lid lill-Gvern Laburista biex mhux nistennew l-elezzjoni li ġejja, imma minn issa jieħu deċiżjonijiet għal ġid tal-poplu Malti. Il-mozzjoni tal-Partit Nazzjonalista hija intiża sabiex il-familji joqsilhom il-pis tal-għoli tal-ħajja. Il-proposti jinkludu it-tneħħija ta' taxxa għal ħaddiema u pensjonanti fuq kull żieda illi tingħata fil-pagi u l-pensjonijiet tal-għoli tal-ħajja. Allowances ġodda għal pensjonanti, tax credits għal min ħaddem fuq kull żieda illi tingħata lil ħaddiema u l-ħolqien ta' fond nazzjonali sabiex jingħata appoġġ finanzjarju lill-operaturi Maltin illi jimpurtaw u jesportaw ħalli jitnaqqsu l-ispejjeż illi qed iwassal għall-għoli tal-ħajja.